L-isfijiet ta' Malta Għawdex fl-imkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internationalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Niċċelebraw illum it-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija Reġina. Din hija festa li kien għamilha waqafha il-Papa Pio XII fil-11 ta' Ottubru tal-1954 li kien propju 100 sena mid-domma tal-Immakolata Konċizzjoni. U l-iskop kien illi anki jaqada mal-festa ta' Marija Assunta fil-fatt 8 ijiem fl-8 tal-festa tal-Assunta biex aħna niftakru li Marija mtella s-sema jew ukoll Marija lis-Saltan imma li hi reġina tal-imħabba li fil-qalba tas-saltna tagħha hemm
l-imħabba kif urina Ġesu. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti rid li ibnek tkun omna u kollu sultana tagħna. Fit-tiba tiegħek għatina rajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Rut. Fi żmien meta kienu jaħkmu l-imħalfin, kien hemm laqs fil-pajjiż. Kien hemm raġel minn Betlehem ta' Ġuda li mar joqgħod fl-inħawi ta' Moab u martu u żewġ uliedu. Ġara li miet Elimelek, żewġ Naomi, u baqgħu hi u żewġ ulieda. U dawn ħadu b'nisa tagħhom tnejn minn Moabin, waħda jisimha Orfa u l-oħra Rut. U għadu hemm għal xi 10 snin. U mietu żewġ irġiel Maħlon u Kiljon, u l-mara bqgħet weħida mingħajr iż-żewġ ulieda u żewġa. Qamet hi u n-nisa ta' ulieda biex jerġgħu lura mill-inħawi ta' Moab, għax kienu semgħu f'Moab li l-mulej kien ħaseb fil-poplu tiegħu u provdilhom il-ħobs. Orfa biset lill-om żewġa, imma Rut baqgħet imqabbda magħha. Naomi qaltilha, l-armla taħu żewġek reġgħet lura għand nisa u l-allat tagħha. Mur lura int ukoll bħall-armla taħu żewġek. U Rut wieġbet, iġġannix nitilqek u nerġa' lura minnek, fejn tmur int immur jien, fejn toqgħod int noqgħod jien, nisek, nisi, Alla tiegħek, Alla tiegħi. U hekk reġgħet lura Naomi u Rut f'Moabija, marbina magħha mill-inħawi ta' Moab. Kien żmien il-ħsad tax-xajr meta waslu Betlehem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr. Sam responsorjali. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej flimkien. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Ħini min falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Min għandu t-tama fil-mulej Alla tiegħu li jagħmel is-sema, l-art u l-baħar u kull ma jinsab fihom flimkien. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżomm kelmtu għal dejjem, li jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħtu l-ħobs lill-imġewħin, il-mulej li jeħles lill-imjasrin flimkien. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej li jerfa lill-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li jħares lill-barranin flimkien. Ftaħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma li l-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem. Alla tiegħek Sion minn nisel għal nisel. Flimkien, faħħar ruħ tiegħi il-mulej.
Mulej, għallimni il-modijiet tiegħek, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, Mulej. Dak iż-żmien il-Fariżej meta semgħu kif Ġesu lis-Saduċej kien saddilhom ħalqhom, inġabru madwaru u wieħed minnhom għaref fil-liġi għamilu din il-mistoqsija biex iġarbu mallem li ma hu il-kmandament il-kbir fil-liġi. Allu Ġesu ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha u b'moħħok kollu. Dan hu il-kmandament il-kbir u l-ewwel wieħed. U t-tieni jixbħu ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Dawn iż-żewġ kmandamenti huma l-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-qofol tal-liġi kollha u tal-profeti. Dan hu illi jgħid Ġesu illum meta jsemmi liema kmandament huwa l-aktar importanti u jiġi l-ewwel, anzi hu jaqgħad tnejn flimkien. Hawnhekk kien f'diskursata mal-Fariżej bħalma ftit qabel kien ma' Saduċej. Ma' Saduċej kien fuq il-qawmi mill-imwiet u dan l-għaref tal-liġi rrid illi Ġesu jgħidlu li hu l-iktar kmandament kbir fil-liġi. Din kienet diskursata li kienu jagħmlu għal snin u anki tuħdilhom fit-tul. Imma Ġesu mar fl-essenzjal. Għallu l-ewwel huwa ħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha, bruħek kollha, b'moħħok kollu, u ħobb lil-lajrek bħalek innifsek. Li għamel Ġesu hawnhekk huwa li jaqgħad tnejn biex juri illi waħda ġifieri kmandament imur ma' ieħor u rridu jkunu flimkien. X'inhu l-messaġġ importanti għalina llum? L-ewwel nett Ġesu qed jgħid fil-qalba tal-ħajja tagħna għandu jkun hemm din l-imħabba kbira lejn Alla u lejn l-oħrajn. Dak kollu li nagħmlu għandu sens jekk ikun immexxi minn din l-imħabba. U jaqgħadhom flimkien. Li kienet xi ħaġa li mhux dejjem jagħmluha dak iż-żmien kienu u anki kultant anki aħna. Isna nisseparawhom. Ġesu qed jgħid ma jistax ikunu separati il-kmandament tal-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. U għalhekk ma nistax nirraġunaw aħna jiena lil Alla nħobbu u għandi diversi devozzjonijiet fejn uri din l-imħabba leħ u mbagħad nittratta ħażin lill-oħrajn il ta' madwari inweġġaħħom ninsulthom. F'dak il-każ hemm xi ħaġa ħażina anke fl-istess imħabba lejn Alla qed jgħid Ġesu. Għax iridu jkunu flimkien. U l-istess, jekk jien ninjora lil Alla u ngħid l-iktar importanti mhux li tħobb il-proxmu, hemmhekk ukoll inkun żbaljat għax inkun inqetajt mill-lajn tal-imħabba li huwa Alla. U jiġri kultant li mbagħad minn għalik qed tħobb u tipprova tikkuntenta lill-oħrajn b'affarijiet illi jmorru kontra dak li jrid Alla. Għalhekk huwa importanti ħafna li aħna anke għal ħajjitna nifhmu kemm hi din l-għaqda sħiħa bejn l-imħabba lejn Alla u din tmexxina l-imħabba lejn l-oħrajn. Salet jgħid Ġesu huwa kemm hu tajjeb ħajjitna illi nimxu għal azzjoni pożittiva. Jgħid Ġesu flok noqogħdu ngergru
minnu qasta mħabba u l-mibeda u nieqfu hemm li aħna nkunu l-ewwel li nħobbu. U fejn ma nsibux imħabba nqiegħdu l-imħabba u hemm insibu l-imħabba. U dina l-ewwel nett ma nista' madwarna. Għax ma hemm irridu nibdew fil-familja, ma' nies li naħdmu, ma' nies li niltaqgħu. U l-imħabba turi ruħha fl-affarijiet ta' kuljum, ordinarji ta' kuljum. Bħal pereżempju li l-oħra jew l-ieħor nisimgħu jien nismagħha li ngħid kelma ta' ġid, li nur interess anki fit-tbatija ta' ħaddieħor, li nerfa' is-salib nejn il-ħaddieħor jerfa' s-salib tiegħu mhux nilħaqlu salibu, nerfa' is-salib, din is-solidarjetà li tesprimi tassew l-imħabba lil oħrajn. Imbagħad anki l-imħabba mhux biss il ta' madwarna, anki nies oħra. Kultant ikun hemm jistaqsi ma jien pereżempju meta nara dawk in-nies qed ibatu fil-gwerra, l-Ukrajina vittmi tal-aggressjoni, Gaza bħalissa fejn isir massakru tal-innoċenti biex toqtol terrorista tiknes poplu. Kif nista' nħobbhom il-dawn jien? Ukoll hemm kif nistgħu nuru tassew imħabba kemm billi nitolbu għalihom ikunu fil-qalb tagħna, kemm billi aħna nqajmu anki kuxjenza favur dawn li għaddejjin mit-tbatija, kif ukoll li ngħinuhom anki donazzjonijiet finanzjarjament. Nixtieq nuri apprezzament lil tant nies li ma baqgħux indifferenti, m'għadux gallerija, li ma wrewx apatija lejn dawn in-nies li qegħdin ibatu minħabba il-ġried u l-gwerra li huma vittmi bħan-nies ta' Gaza. U ngħid kemm hija sabiħa u kemm turi tassew din l-imħabba li qed jgħid Ġesu. Aħna fl-imħabba lejh imbagħad nisprimuha fl-imħabba lejn l-oħrajn, speċjalment lejn dawk l-aktar fil-bżonn, dawk li għaddejjin minn tbatija. Niftakru dak li kien qal San Ġwan tas-Salib, fl-għabex ta' ħajjitna se nkunu iġġudikati fuq kemm ħabbejna. Nitolbu l-Mulej din il-grazzja li qalbna tkun dejjem mimlija b'dil-imħabba sħiħa lejh u lejn il-proxmu tagħna. Nesqu talbiet tagħna lill-Alla nagħmlu dan fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kun Mulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli twassal l-aħbar it-tajba tiegħek il-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Għatina Mulej l-grazzja li ħajjetna tkun dejjem immexxija mill-imħabba kbira lejk u lejn il-proxmu tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ejna Mulej biex ngħixu dil-imħabba fl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum. Dak kollu klim tagħna li jagħmel ġid, ġessi tagħna li juru tassew interess lejn dawk kollha li niltaqgħu magħhom u speċjalment dawk li jkunu għaddejjin minn tbatija nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Llum qegħdin ninaqdu mal-Papa Iljun fil-talba speċjali, stadina speċjali li jagħmel għal talb u għal sawm għal bżonnijiet tal-paċi fid-dinja, speċjalment tant pajjiżi li qegħdin ibatu minn konflitti u ġried tant nies li huma vittmi. Għalhekk nitolbu ħafna għalihom illum u anki nuru tassew din l-għoża tagħna, l-imħabba tagħna lejn kull min għaddej minn tbatija nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-vokazzjonijiet saċerdotali u għal-ħajja reliġjuża wkoll biex iktar nies iwieġbu għas-sejħa tal-Mulej li jaqduh
fil-poplu tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. L-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna għat-talb qed nagħmulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla il-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija Omna u Sultana tagħna, inresqu quddiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek ilu nnifsu vittma bla teba u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħaj li l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewa u xieraq tas-sew mulej missir qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr. U nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet li bel il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispiritu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih faħru l-kobor tiegħek l-anġli, jemuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat. Il-kor ferħana jfaħruk is-smewiet ma' s-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fl-għoli tas-smewiet. Imberek l-ġej fisem il-mulej, ożanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħi l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mira ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mhux tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għajt kelma waħda, r-ruħ tiegħi tkun imfejqa. Ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik
u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema fiċ kontana nitolbuk biex ikun jissoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem, aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġi Mqaddsa Marija Omna u Sultana tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. L-isfijiet ta' Malta u Għawdex flimkien ma' Caritas Malta qed jistiednu l-poplu Malti sabiex min jista' jagħti donazzjoni monetarja b'risq il-poplu ta' Gaza. Ta' kuljum diversi tfal u adulti qed ibatu l-ġuħ u qegħdin f'riskju li jitilfu ħajjithom. Id-donazzjonijiet qed jinġabru minn Caritas Internazzjonalis li qed tagħmel l-arranġamenti kollha neċessarji biex l-għajnuna tiegħek tasal lejn min hu tassew vulnerabbli. Żur caritasmalta.org għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fuq talba tal-Papa illum qegħdin nagħmlu ġurnata ta' talb u ta' sawm ma' bżonnijiet tal-paċi fid-dinja, noffru dan ir-rożarju għal paċi fid-dinja, speċjalment dawk kollha li huma vittmi minħabba l-gwerer u l-konflitti, vittmi tal-aggressjoni, tal-violenza, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerewih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħna tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta żien Ġesu Kristu mill-orazzjoni fl-or tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Mistiedna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna dubietna ħarisna minna tal-infern, u ġenerew kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni mis-seru ta' tbatija meta sin Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum għafrinna dubitna palma naħfru l-minu ħati għalina. Iddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa u mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulimija imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlappalina midinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarista minna tal-infern, u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna palma naħfru l-menuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisan birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern, u ġeneru kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru l-menuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa birek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija murejmijek imbirkinti fossi nisa
Birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lil Missiru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tidi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-min nuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Simalik Marija bi grazzi memlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lill-Missiru lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Slima lik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana, dawwar lejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-dobietna. Palma nafru l-menuħati għalina d-daħħannix fit-tġrib, izdaħlisna mid-deni għammen. Sima lik Marija bi grazzi memrija mulej mijak imberkinti fossi nisan pire kif rotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija mallat l-appalina mid-imbin, issaw fissija tal-mewtana għammen. Gloria lil-Missiru, lil-Liben u lil-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem, jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missir eternalla. Henna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu għaddisalla. Henna lina. Trinita għaddisalla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlop għalina. Imqazza Ommalla. Itlop għalina. Imqazza xebatax bejbiet. Itlop għalina. Ta' Kristu. Itlop għalina. Il-Knisja. Itlop għalina. Tal-ħnina. Itlop għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlop għalina. Muxebba. Itlop għalina. It-tama. Itlop għalina. Liżjed safja. Itlop għalina. Liżjed nadifa. Itlop għalina. Bla teba. Itlop għalina. Li tistħuq l-imħabba. Itlop għalina. Tal-aġeb. Itlop għalina. Tal-pariri tajjeb. Itlop għalina. Ta' min ħalaqna. Itlop għalina. Ta' min salvana. Itlop għalina. Xebba kollu kaqal. Itlop għalina. Xebba li tissoq kull ima. Itlop għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlop għalina. Xebba kollok seta. Itlop għalina. Xebba kollok ħnina. Itlop għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlop għalina. Mera ta' qdusija. Itlop għalina. Tron tal-erf. Itlop għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlop għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlop għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlop għalina. Amara ta' kull tieba. Itlop għalina. Warda mistika. Itlop għalina. Torri ta' David. Itlop għalina. Torri ta' Lavorju. Itlop għalina. Dar ta' Deb. Itlop għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlop għalina. Bib ta' sema. Itlop għalina. Kjuba ta' filodu. Itlop għalina. Saħħa tal-morda. Itlop għalina. Kien tal-midimbin. Itlop għalina. Farax tal-migranti. Itlop għalina. Farax tal-imniktin. Itlop għalina. Għajnuna tal-insara. Itlop għalina. Sultana tal-anġli. Itlop għalina. Sultana tal-patriarki. Itlop għalina. Sultana tal-profeti. Itlop għalina. Sultana tal-apostli. Itlop għalina. Sultana tal-martri. Itlop għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlop għalina. Sultana tal-verġni. Itlop għalina. Sultana tal-qaddisin kolla. Itlop għalina. Sultana mnisra minn l-ewwel teba. Itlop għalina. Sultana mtella s-sema. Itlop għalina. Sultana tal-Rosario mqaddes. Itlop għalina. Sultana tal-familja. Itlop għalina. Sultana tal-paċi. Itlop għalina. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddijatijek mulejana nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzu glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġu tħollanina fit-taqbida, kun int lejnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa forsi tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej
u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja, il-ħnien u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Birek jitluħ glorjus taħa fis-sema. Birek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Birek San Giuseppe Rus kassismu taħħa. Birek Alla Franċu l-qaddisin kollha tiegħu.